Sfortunatament jista' jiġi użat ħażin, ġifri ma naħdux bħala regola ġenerali dak il-ħoġor Ġifieri jista' jkun qed jagħmlu apposta. Jista' jkun, ma nistax neskludi. Ftit ilu aħna għamilna din l-investigazzjoni. L-internet, Internet Explorer normali, u ħanidħol fuq waħda minn dawn il-websites jisni tħalt fuq Facebook. U hawnhekk għandi ruxmata sħiħa lista ta' kimiċi li nista' nixtri. Issa aħna fittixna fost dawn il-kimiċi ta' din il-website u sibna waħda li tixbaħ ħafna lil dik il-kimika li kien jieħu Conray meta kien iġib minn fuq l-internet. Se nidħol fuqha u se nipprova nixtriha ħanara kemm hu faċli li nġibha. Mela din hija l-kimika, mela l-ewwel li qed jitlobni hu kemm irrid minnhom. Ħanġib pakkett wieħed. Issa hawn 1 gram tista' ġib sa kilo li jiswa 1800 euro. Ħanġib 3.5 grams li huwa t-tieni l-iżgħar ammont. Hawnhekk hawn lista ta' pajjiżi żgħira ħafna, qasira ħafna, fejn din il-kimika ma tistax tiddaħħal. Malta mhix qiegħda ma' dawn il-pajjiżi, jiġifieri nerġa' ngħid s'issa lili xejn mhu qed iwaqqafni mill-nġib din id-droga hawnhekk f'dan l-uffiċċju. Qed jgħidli li din il-kimika għandha ammont kbir ta' cannabinoid ġo fiha, jiġifieri ammont kimika li jkun hemm ġol pjanta tal-kannabis. It-tieni ħaġa li qed jgħidli li għall-aktar xokkanti hi li jisfel net hemm nota li tgħid not for human consumption. Din probabbilment jagħmluha biex jekk jinqala xi ħaġa lil min jieħu din il-kimika ħadd ma jkun jista' jħarrikhom. Mela, add to cart u nista' nagħmel checkout. Għandi daqsxejn free feta nibża daqsxejn minnha. Ma tafx jista' jiġri u droga din. Confirm order. Okay, fetħit li page li qed tgħidli your order has been successfully placed. Jiġri jiena għadni kemm xtrajt id-droga mill-kumdità tal-uffiċċju ta' Xarabank minn fuq l-internet mingħajr ma sibt l-ebda problema mingħajr ma waqqafni ħadd. Dakinhar, eżatt malli ordnajnija, bdejna ngħidu ledi mhix se tasal di ġejja mill-Amerika ma jistax ikun ma tieqa' f'imkien, di xi ħadd x'imkien jiskenja jfittex ġo fija xi ħadd f'xi mument iċemplilna u jgħidilna isma' dik x'ordnajtu hemmhekk, dik x'inhi, x'ħadd daħlu Malta. Dil-ġimgħa waslitilna. Dan huwa l-pakkett eżatt kif batuli, bismi fuqu, ħallejtu s-siġillat u se niftħu hawnhekk live on air. Taħt l-envelope. Ġo l-envelope għaw borza sewda. Nara minn fejn tiftaħa. U iva, ġo l-envelope għaw is-synthetic drug li ordnajna aħna. L-ewwel nett, Surta, ma kontrajta di l-investigazzjoni li għamilna? Iva kontrajta dik l-investigazzjoni. U x'għadda minn moħħok dak il-ħin? X'għadda minn moħħi kemm number one, sfortunatament l-internet huwa mezz ta' edukazzjoni ma bħal kull ħaġa oħra jekk jiġi użat ħażin huwa mezz kif f'dal-każ partikolari inti mingħajr jew bi ftit problemi stajt tixtri sustanza perikoluża għal saħħtek over the internet. Nixtieq ngħid li daw il-transactions isiru mijiet tagħhom mhux sempliċement Malta madwar id-dinja. Huwa faċli ħafna li tixtri kwalunkwe kważi ħaġa minn fuq l-internet. Tgħidli checks and balances m'hemmx ngħidlek iva. Kontrolli jsiru, pereżempju aħna naħdmu hand in hand mal-dwana ta' Malta u dwana ta' Malta għal dawk l-incoming packages, speċjalment outside EU, isiru ħafna kontrolli. Ovvjament il-volum huwa kbir u l-nies huma dawk li huma ma tistax tiċċekkja kull single kull pakkett individwalment. Ma din għadek tista' ġibha ġifieri għax din ma tiġibni aħna ma waqqafna ħadd. Jiena naħseb ma nistax ngħidlek probabbilment, possibilment jista' jkun li iva. Effettivament, ħaneċċara lek punt eżattament. Il-leġislatur ra dil-problema li mhix sempliċement problema u Malta, fil-fatt hija problema fl-Ewropa kollha u effettivament dis-sena fil-fatt ġi l-att 5 ta' 2019 li il-leġislazzjoni eżistenti
f'dak li għandu x'jaqsam mal-trażżin tal-mediċina perikoluża ċoħe droga, ġie infurzat iktar speċifikament fejn jidħlu daw Hemm ftit aktar kontroll għalmenu. Hemm ħafna iktar kontroll. Jekk ngħidlekx li hemm kontroll assolut, ngħidlek li le, but mixin f'dik Mhux qed id-direzzjoni. iwaqfu kull ma jidħol. Le, biss qabel kienet minn meta xtrajta inti sal-ġurnata tal-lum, ġifieri, il-leġiżlazzjoni saret iktar ħarxa u l-passatur sar iktar dejjaq biex dawk it-tip ta' U sustanzi. kelli nerġa' nagħmel għallum isib aktar diffiċli. Eżattament. Ok. Fil-films naraw ħafna tunnels minn taħt l-art kif jgħaddu droga, x'inti tidin tkun kokaina mis-South America, kannabis mill-Marok, eroina mill-Afganistan, badit kif tixxerret, dak it-tunnels li naraw fil-films vera, taħt l-art vera. Iva, veru. U sibtu drogi f'dawn Aħna il-postijiet. tunnels fis-sens barra minn Malta jeżistu. Aħna minn Malta iktar mill tunnels Fejn issibuha? jinnna kompartimenti partikolari modifikati ġo vetturi. Karozza, Karozzi, ġobjar, moħbijin ġobjar, mdendlin ġobjar. Kelli okkazjoni ma' sninilu, per eżempju, il-persuna ħeba ammont kbir ta' rasa tal-kannabis ġo ta' di il-blokka ġo munzel demel tal-barrin. Biex basikament biex ovvjament missa jiġi f'moħħu li jfittex għad-droga ġo munzel demel tal-barrin. Jiġifieri ġo gallinari effettivament. Bumpers tal-karozzi. Bumpers tal-karozzi. Sibtuha. Jipprova, ovvjament. Ma dili ma nistax nifhem, sur tewma, Malta pajjiż daqshekk żgħir. Kif tħalluha tidħol taħt imneħirkom di? Mela. Jien ma ngħidlekx inħalluha tidħol għax aħna qed nagħmlu l-almutana biex nippruvaw waqfuha. Ovvjament fil-fatt kif diġà għatlek Mark ir-riżultati tal-sejbiet li konna huma qed jikkonstataw li aħna qed nagħmlu l-effert tagħna biex inwaqfuha. Jekk ngħidlek isma' Mark serraħ moħħok li ħawaqqaf id-droga kollha li tidħol hawn Malta, ma nkunx qed inkun onest miegħek għax huwa diffiċli ħafna biex twaqqaf id-droga kollha. Number one, tinsiex għax inti għad li gżira żgħira, għandek raġun gżira żgħira. Imma għandek, inti tista' tasal Malta bl-ajruplan, tista' tasal bil-vapur. Inti ma tistax twaqqaf kull persuna li tidħol jew toħroġ Malta għal raġuni sempliċi li you have to have reasonable suspicion. Għandna l-ibħra territorjali tagħna huma vasti. Il-mezzi, ir-riżorsi tal-pulizija, tad-dwana, tal-forzi armati li naħdmu flimkien u naħdmu sew huma dawk li huma limitati li nista' nassigura lilek u t-telespettaturi li aħna ħankomplu naħdmu dejjem nitolbu iktar riżorsi teknoloġiċi u nies biex inkomplu niġġieldu kontra din il-pjaga tad-droga fil-gżejjer tagħna. Meta taqbdu droga, ġili taqbdu kwantitajiet kbar, ġili smajna anke nofs tonnellata pereżempju, fuq l-aħbarijiet, x'tagħmlu biha? Mela, bażikament ġifieri dik id-droga tiġi analizzata u tiġi jew preżentata pereżempju jekk jitressaq persuna tiġi preżentata l-qorti wara li tiġi l-każ ikun deċiż b'mod definit u mbagħad il-qorti torna d-distruzzjoni tagħha u tiġi distrutta primarjament fl-inċeneratur ġifieri. Taħarquha għal raġuni sempliċi biex kemm jista' jkun ma nagħmlux sara l-ambjent li ma tistax taqbad tank minn daw tal-ħadit u titfaħ hemmhekk għax meta inti taħraqa il-kimika li hemm ġo fiha ma tagħmilx ġitla lill-bniedem u laqas lill-ambjent. Allura, meta jkollna ammonti kbar, pereżempju mbagħad u rridu niddistruġuhom, nieħdu ħsieb li jkun hemm pereżempju rappreżentant tal-qorti, jiġifieri fuq is-sentenza jkun hemm l-espert li analizza droga. Dejjem ikun hemm inkjesta maġisterjali u nkunu hemm aħna in-nies tiegħi personalment, jiġifieri armati wkoll għax you can never be enough safe li naraw li l-proċess tal-ħruq isir from A to Z mingħajr problemi. Ma tistgħux taħarquha fil-pubbliku ma qudiem in-nies ħalli kulħadd jara. Mela, number one hemm issues ta' safety għal pubbliku u security. Immaġina inti tmur fi pjazza x'imkien, jiġifieri għandek in-nies inġemgħu taqbad id-droga, ġib id-droga, tibda titfaħħa, It is not professional u ma ssirx. Apparti li diġà semmejtlek Mark il-fumes li joħorġu għaliex innużaw l-inċeneratur. Għax l-inċeneratur huwa dotat teknoloġija moderna biex ikun hemm kemm jista' jkun mhux zero emissions imma l-toxic fumes jelliminhom għax dak ħajmorru fl-arja u għall-arja aħna. Sur Tewma, tista' tiggarantili hawnhekk illi qatt ma kien hemm droga li ttieħdet u ntużat mod ieħor jew ttieħdet minn xi ħadd flok inħarqet? Mela, jiena li nista' ngħidlek
kemm ili jiena fid-drug squad, le. Imma jekk qed tistaqsini għal ġara 20 sen ilu, 15-il sen ilu, jien qatt ma nista' ngħidlek marka l-affarijiet li ma kellix kontroll fuqhom, li nista' ngħidlek għal dik id-droga li aħna drug squad ġifieri li ninterċettaw aħna resqu l-qorti. Jien naħdem ma' nies il-qorti li huma tal-affarijiet tagħhom u ma jidhirlix le. Ma nerġa' ngħidlek ma nistax ngħidlek għal affarijiet tal-passat. Ma jidhirlix fil-passat. Ġifieri jekk għandek xi ħaġa partikolari Le, qed nistaqsi lilek. Għax tkun interessanti li tinvestiga. Le, m'hemmx dubju, ma le, ma għandix. Ma tinkwetax illi meta tneħħi drogi, mela inti qbad 10 kilos u neħħejthom minn ġo ċirkolazzjoni. Ma tinkwetax li ħajbatu l-aktar nies vulnerabbli ma li tneħħihom minn ġo ċirkolazzjoni għax imbagħad min kien se jixtrija mhux ħajsiba u allura probabbilment tonqos id-droga li hemm issir aktar expensive u ssallab il-minnu l-aktar tibati. U ssir ħażina probabbilment għax qogħdu jikkatjawha. Ħan nirrispondik. Le, ma nistax naqbel miegħek għax id-droga hija intrinseka, ġifieri id-droga per se hija ħażina. Ħantik eżempju. Fit-2008 jien kont spettur ta' drug squad u ovvjament kont ninvestiga każijiet. Kien hemm familja, tfajla, di tfajla ġifieri bdiet ta' żgħira ta' 13-il sena u ħabiba tagħha rridu jippruvaw l-eroina u pruvaw l-eroina. It-tfajla tagħha pruvata waqfet, fil-fatt mbagħad kibret, iż-żewġet issettiljat u kollox, and she lived happily ever after. Di tfajla l-oħra, għax ovvjament hija waħda mill-fatturi ta' ċertu drogi, ta' drogi perikolużi, oġbita u baqgħet hooked, ġifieri ma kienx kapaċi tgħid pruvajta darba u daqshekk. X'ġara biex ma ntawwalx. Effettivament, snin wara, di il-ġenituri tagħha imsiken, veru ġifieri ħadu paċenzja u pruvaw joħduha programm u għamlet programm imma fl-aħħar mill-aħħar il-programm ta' rehabilitazzjoni jgħinek u jtik il-lodda biex inti tkun tista' tgħid le, imma fl-aħħar mill-aħħar jiddependi minnek mill-willpower. Cut a long story short, di kienu sabuha fil-għodu fil-kamra tagħha, ħalletilhom note, għaltilhom mamma u papa jiddispjaċini, skużawni, imma ma niflaħx nissapporti iktar. Mietet b'overdose ta' pinnoli għax kienet spiċċat taħt kura psikjatrika, għamlet cocktail ta' droga, ta' kokaina, eroina u pinnoli. U ħalliet tifel ta' 7 snin. Għalek tajdli, Mark, inti tajdli, ma jekk taqbdu d-droga kollha. Dawk il-vitmi, mbagħad ħajkollhom problema, jiena ma nistax nirraġunek. Id-droga ftit jew wisq fil-bidu jew fl-aħħar hija ħażina, allura jiena xogħli huwa li nara u li nipproteġi s-soċjetà tagħna u wliedna. Jiġifieri dawk in-nies hawn diversi nies jargumentaw, isma' għamel id-drogi kollha legali ħalli tneħħi l-black market, ħalli ma jibqax dan il-fottimenti minn taħt. Hija domanda tajba tiegħek. X'tgħidilhom in-nies? Jien nista' ngħidlek huwa fl-Amerika, ħafna stati fl-Amerika legalizzaw il-kannabis. Jiena għandi ħbib tiegħi ovvjament il-15 sena f'da xogħol li huma law enforcement fuq droga fl-Amerika. U saqsejtilhom din domanda kombinazzjoni u fil-fatt qaluli min ħaseb li id-droga li għax ħan illegalizzaw il-kannabis il-black market, l-underground market ħajjeqaf kellhom żball kbir. Ħanajdlek għalfejn, Mark. Inti ovvjament jekk inti illegalizzajt tagħmel inti hemm isek bħal meta tmur tixtri minn ġo ħanut għandek l-instructions għandek tista' tixtri hekk u hekk. Jekk inherrid xi ħaġa oħra, jekk inherrid xi ħaġa mħalta, xi ħaġa iktar b'saħħitha, imma normalment minħabba li issa ġiet legali ma nistax intielek, jiena int ma tistax intielek bħala l-persuna li qed bieħli, jiena ħammur u nipprova nsibha minn x'imkien ieħor. U ħassib min ħajoffrilek prezzola, imma ħassib għax sfortunatament so long as there is the demand, there is the supply. U dik il-problema kbira ta' droga hija sakemm ikun hawn min irida u r-raġunijiet għalfejn ħasra jkunu jriduha jiena onestament għadni ma fimx għax da ma tgħidx qed tieħu perlina, qed tieħu biċċa ċikkulata di qed tagħmel ħsara. Qed tagħmel ħsara kbira, ħsara li tista' toqtlok. Effettivament ħajibqa' jkun hemm persuni li ma jinkwitawx fuq li minħabba droga li qed ibiħħuma apparti li qed isiru qed jagħmlu l-flus. Iġifieri, ma taħsibx li hija soluzzjoni li tillegalizza drogi u taqta' l-abbuż? Għax jekk tillegalizza. Jinqata' l-abbuż jekk tillegalizza drogi? Jekk jiġi leġislatur politiku ħdek jgħidlek isma' fuq il-ħaxixa pereżempju aħna nixtieq nagħmlu x'parir ittieħ kieku. Mark, jiena ntieħ parir ħares lejn pajjiżi oħrajn.
speċjalment pereżempju l-Amerika, stat hemm ħafna stati popolazzjoni miljuni kbar fejn jgħidulek li effettivament il-legalizzazzjoni tal-kannabis għax issa legalizzaw il-kannabis biss. Effettivament ma kien hemm inħaseb qalu sa nillegalizzawha u waqfu l-black market. Effettivament il-black market ma waqafx. Jiena l-leġislatur ngħidlu ħares lej l-esperjenza ta' pajjiżi oħrajn, ħalli tara effettivament il-konsegwenzi li ġraw f'pajjiż kbir bħall-Amerika ma jfissirx li ħajkunu differenti milli jiġri f'pajjiż żgħar bħal Malta. Fl-aħħar mill-aħħar it's still demand and supply. Jekk jiġi jew missier għandek jirrapportaw li t-tifel jew tifla tagħhom, jirrapportawhom li qed jieħdu droga. Tarrestaħ it-tifel jew tifla. Mela, jiena l-iskop primarju tiegħi, mela, it-traffikant 100% ġifieri nara kif nagħmel biex narrestaħ u kemm jieħu l-ħaqqu. Il-vittma fuq vittma, tifel tifel ikolli każi bħal dawk. Jiena l-iskop tiegħi primarju huwa li nipprova ngħin il-dak il-vittma, il-dak it-tifel. Ġifieri ma tarrestaħx il-dak it-tifel. Ma jfissirx li narrestaħ, l-ewwel nitkellem mal-ġenituri nara x'inhi l-aħjar soluzzjoni u mbagħad nimxu minn hekk. Mhijiex sempliċi Mark li tajt arresta jew ma tarrestax. Jiena l-idea primarja tiegħi huwa li ngħin. Jekk hemm bżonn narrestaħ mbagħad dak it-tifel tinsix daġi ġenitur għandi biex ngħinu. Ma nistax naqlu l-bieb, qatt m'għamilha u qatt mhux se nagħmilha u nieħu l-okkażjoni biex jekk hemm ġenituri li għandhom sabu xi ħaġa forsi fil-kamra tat-tifel jew tat-tifla xi sustanzi mhumiex ċerti minn xi x'inhuma, ma jafux jew ikellmu tal-Caritas ikellmu tas-setqa jew inkella bħalma kelli jiġu għandi u naraw naqra fl-aħjar soluzzjoni għall-problema tagħhom. Sur Dewma, grazzi ħafna. Grazzi.